ħafna nies jintefgħu jew jiskroljaw fuq social media u di waħda mill-problemi li qed ikollna li tant sirna niskroljaw fuq social media bla kont ta' xejn, ġifieri ġast qed tiskrolja mhux qed tgħid tara podcast pereżempju jew tara biċċa video, ġast tiskrolja jitla' taħli l-ħin. Li moħħna qed jitlef ħafna mill. Għalhekk naħħejtu t-TikTok kostja. Jiena ma kellix TikTok. Għamilt it-TikTok 4 ijiem, meta Mirko għamel it-TikTok tal-podcast hekk kont nidħol nara u bdejt naħli ħin fuq daqshekk da. U ma bqajx da ġifieri, bdew jitla' li xi bambarat stupidi. Ija, u addictive ħafna, l-problema li jintoġbu mens, u kemm mill-kbar u ħafna mit-tfal. Jiena kont nar issa tifla ħatala 21 sena nar il-ħadd. Imma kien diġà beda li kollhom il-games, pereżempju tmur f'restorant u jkun kollhom in-Nintendo żgħira toħodha miegħek jew tablet pereżempju toħodha miegħek, jien ma kontx nagħmilha hekk. Ġo l-basket tiegħi kienu kolli basket żgħir, kienu kolli drawing book żgħir, kuluri żgħar, ġiex pupi tal-Playmobil, kienu kolli ħafna oġġetti random, pereżempju jiena fl-abra tal-inxir, jew u tiskanta dit-tifla kostretta li tuża l-immaġinazzjoni u tilab. U tinkludija ħafna titkellem b'mod issa jekk inti deċidejt li jkollok it-tfal u li ħadd mur tiekol ħadd tifla miegħek, tkellem mod li ħadd tifmek it-tifla.